Matul il-konferenza ġenerali bit-tema insaħu Malta tagħna tkellmu diversi kellima dwar xi xpruna lil partit Laburista biex flimkien insaħu lil Malta u lil dawk kollha li jgħixu fis-soċjetà tagħna. Il-President tal-Partit Laburista Ramona Attard tkellmet dwar kif sena u nofsilu bdiet mixja ġdida biex għal dar boħra il-poplu jafda l Partit Laburista. Hija tenniet l-importanza li l-politika titfassal fost in-nies u għalhekk il-workshops b'temi differenti li seħew f'ġimgħa ta' fl-isfond ta' din il-konferenza. Il-President tal-Partit Laburista tennit li din is-sena se terġa' tkun waħda ta' prova u li għandu jkun naħseb wieħed li jekk insaħħu lil dan il-partit inkunu qed insaħħu lil Malta. Il-Partit Nazzjonalista qed jisfidana. Qed jisfidana biex ma ngħinux lin-nies billi jipprova jitterrorizzhom. Mhux serjin maħna aħna nisfidaw lura billi ngħinu aktar nies. Għet jiproba jisfidana li mux serjina xinna nkomplu għaddejim britmu tajjeb ekonomiku, għax irridna nistagġnaw il-pajjiz. Aħna nisfidaħu men dan il-budget serjara l-sfida tana is-svet fuq abjad. Intant il-Ministru għal-Wirt Nazjonali l-Arti l-Gvern Lokali Owen Bonnici tkellem dwar it-tema saħhum għal-tatana li tmurlura għal-ġrajja ta' poplu li eleb kull sfida li għat ġit d-dimu ma nistaw xin kunu sodisfatti bil-bidlit gbar li wettaqna irridu nkomplu nkunu id-dar naturali tal-bidla il-movement ta' għada irridu nkomplu nkunu l-kapitali tal-aspirazzjoni irridu nkomplu nkunu t-team li l-est li jahdem ma kul minandu rida sħiħa li nieħdu dan il-pajis l qoddim Tkellem u il-kardiologu Robert Chwireb li enfasizza kif dawn laħara xar snin biddel il-mod ta' kif pajizna jikkura l-pazjenti li jitlu l-isptar bi problemi tal-alp. U għasema diversi mizuri li tihdu biex il-kura tal-alp tinata biktar effiċjenza, u bissa ħata dan et jiġu mħarsa aktar il-pazjenti mal-tin u għawċin. saħata ta' dal l-interventi kolla, bis ta' l-avvanzi l-għanna, bissaħħa tal l-medicini ġodda li daħħanna l-kura tal qalb il-lumna qasna l-imwiet bil-nofs bil-50% fl-aħħar 10 snin mit il sena. Intant il-membru parlamentari Glenn Bedingfield għan li f-35 sena fil partit laburista dejjem ra l-qalb tal-poplu u dan baqa jisperaħ. U għatemjajt l-prinċipju politiku u għal-kumpass li jgwida l-kull politiku u rimarka l-politikant wahdu ma jistajamil xejn jekk ma jkollux miaw l-nis jimxu waraħ id-dmir illi gwidana kuljum, il-lum u dejjem u għali kuljum in-qumu fil ħodu in-xamru l-kmim u naħdmu aktar mill-li għadħdimna sal-lum il-ġurnata. Fejna minna, fejna minna l-izbalji rridu nirranġawom u fejna minna l-izfidi irridu ridu -f -f imba imma dejjem nip u sodi mal-prinċipji